L-erba' filgħodu kienu għaddejjin l-aħħar preparamenti għal kunċert mużikali Sound of Innocence b'risq il-Fondazzjoni Qalb it-tfal. Din hija fondazzjoni li twaqfet ftit tal-ġimgħat ilu u li lan tagħha huwa li tgħin lit-trabi u l-ġenituri tat-trabi li jitwildu qabel iż-żmien. Din l-għaqda ser tkun qed torganizza l-ewwel attività tagħha sabiex tiġbor il-fondi meħtieġa biex jinxtara cooling cap. Dan huwa apparat li jiswa madwar 20,000 euro u li ħajkun qed jintuża fl-MPICU Unit biex jgħin lit-trabi li jitwildu b'nuqqas ta' ossiġnu sabiex tnaqqas il-ħsara li tkun saret fil-moħħ. Preżenti għal preparamenti tal-kunċert kien hemm Rodrik Kakija, missier ta' tewmin li twildu qabel iż-żmien u li kien wieħed fost numru ta' ġenituri li ħasbu li għandhom jiffurmaw għaqda sabiex joffru għajnuna lill-poplu Malti. One News huwa spjega li xinata l-isem Sound of Innocence li dan il-kunċert. Sounds ovvjament hija l-mużika u Innocence hija trabi. Bażikament dan il-proġett huwa bl-iskop li nġabru fondi sabiex nixtru equipment għall-MPICU li fi kliem sempliċi huwa l-ITU ta' tfal, tal-babies prattikament, allura Innocence naħseb hija l-iktar kelma xierqa għal dawn it-trabi. Il-kunċert se jkun qed jittella mit-8 ta' filgħaxija l quddiem f'Widbuni f'Birżebbuġa fejn se jkun hemm diversi kantanti mistiedna fosthom Ludwig Gallia, Tiziana Kalleja, Dorothy Bezzina, l-Orkestra ta' Sigmund Mifsud u DJ Gianni.